Aktar minn 2000 atleta Malti u barrani mistennija jieħdu sehem fl-44 edizzjoni ta' Team Sport Gozo Half Marathon. Il-maratona li bdija saċerdot mix-xahar Għawdex fiċ-ċiklu taż-żgħażagħ tant kibret li qed tħaqqaqha ma' maratoni fuq livell internazzjonali. Il-President tal-maratona żagħżugħ Mark Bonnici spjega li din is-sena l-atleti ser jaraw bidla aktar professjonali sabiex jintlaħaq livell Ewropej. Ta' min samil il-10K race hija l-ewwel darba li ħanamluha minn flok ta' 8 mili. Dan għamilnieh biskop li nilħqu il-livell Ewropew, dak li tiġi rikonoxxuta wkoll mill-European Athletics. Spjega li l-maratona li se ssir fl-aħħar ħadd ta' April se tinqasam f'6 kategoriji fosthom il-Family Run u l-Walkathon ta' 2 kilometri u l-5 kilometri, it-tellieqa ta' 10 kilometri u n-nofs maratona. Il-Ministru għal-Għawdex Justin Caruana faħret il-ħidma ta' dawn iż-żgħażagħ għax kull ma jmur il-maratona qed tkabbar in-numru ta' parteċipanti. Il-Ministeru għal-Għawdex għal sena oħra qed ikompli jinvesti f'din l-attività mhux biss għax nemnu fil-sports u l-promozzjoni tal-isports imma wkoll anke fl-għaqdiet volontarji tagħna. Il-Ministru għal-Għawdex qalet kif anke permezz tal-qasam sportiv isem Għawdex qed ikompli jimraħ fix-xena internazzjonali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.